Bejn April u Ġunju in-numru ta' persuni li qagħdu f'postijiet bħal lukandi żdiedu b'aktar minn 60,000. Dan meta mqabbel mal-ewwel kwart ta' din is-sena. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, in-numru ta' persuni li qagħdu fost oħrajn f'lukandi fit-tieni kwart ta' din is-sena laħaq il-143,773. Imqabbel mal-istess kwart tas-sena l-oħra, iż-żieda hija iktar qawwija peress li s-sena l-oħra kien l-ewwel xhur li faqqet il-pandemija. Fil-fatt bejn April u Ġunju tas-sena l-oħra kien hemm biss 17,157 persuna li qagħdu f'akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi. In-numru tal-jieli bejn it-tieni kwart ta' din is-sena u l-ewwel kwart ta' din is-sena wkoll żdiedu kważi bid-doppju. Fil-waqt li bejn Jannar u Marzu li għadda n-numru tal-jieli laħqu 305,114, bejn April u Ġunju in-numru tal-jieli laħqu l-596,740. In-numru tal-jieli bejn April u Ġunju tas-sena l-oħra kienu biss 64,185 biex bekk iż-żieda mqabbla ma' din is-sena kienet ta' aktar minn nofs miljun. Sa Ġunju li għadda kien hawn 198 akkomodazzjoni kollettiva bi kważi 18,000 kamra tas-sodda u qrib 42,000 sodda.